Fil-preżent, 77 persuna twieġeb it-telefon tal-linja 179 u tipprovdi għajnuna imprezzabbli lil dawk li jkunu f'xi kriżi jew li jkollhom bżonn widna li tisma'. Dawn il-volontiera jiltaqgħu ma' diversi ċirkostanzi, kif spjegat ma' One News Rosanne Kassar, social worker fih dan l-Aġenzija Appoġġ. Fosthom ġifieri jkollna violenza domestika, abbuż ta' tfal, forsi problemi ta' mġieba, abbuż minn forsi sostanzi, dawn l-affarijiet ġifieri il-volontiera se jkunu qegħdin jiddiljaw ma' dawn l-affarijiet. 55 persuna bħalissa jgħinu fis-servizz ta' programm u li tdarna. Dawn iżuru familji u jipprovdu diversi tipi ta' għajnuna. Per eżempju ħiliet bażiċi, per eżempju bħal parenting skills, bħal jgħinu l-tfal fil-homeworks, jgħinu l-familja forsi fuq budgeting skills, kif jqasmu l-flus aħjar, jgħinuhom forsi anke f'appuntamenti u hekk, u fost dawn għandna persuna li hija Carmen li hija waħda minn dawn il-volontiera li tgħin fid-dar, fil-programmu li d-darna. Kliem il-volontiera Carmen Ċantari jixed kemm il-volontarjat huwa ta' benefiċċju kemm għal min jirċievi kif ukoll għal min jagħti. Immaġina toħloq ċertu bond ukoll ma' din il-familja. Żguru tiġi inti miġbuda lejha iżjed u tkun qed tistennik ħerqa kbira u jien ukoll ikolli sodisfazzjon kbir u għax iktar terċevi milli tagħti iktar terċevi il-volontarjat. Kull min japplika biex ikun volontier jingħata t-taħriġ neċessarju qabel jibda l-ħidma, minn barra li eventwalment jirċievi l-għajnuna kollha meħtieġa waqt il-ħin tal-volontarjat. Il-bżonn tal-volontier huwa dejjem hemm, iżda l-ikbar sejħa hija l-persuni li jwieġbu l-linja 179 jew aħjar 179 fi ħdud u festi pubbliċi. Kull min għandu aktar minn 21 sena jista' jsir volontier u jesperjenza sabiħ li wieħed iħoss meta jagħti.